Inġbarna flimkien dal-għodu biex niċċelebraw din is-solennità, din il-festa kbira ta' Pawlu li jiġi fi gżiritna, Pawlu li jiġi f'Malta tagħna. Il-mistoqsija li jien għamilt u li nixtieq nagħmluha flimkien u nippruvaw nirrispondu għaliha ma' xulxejn dal-għodu hija dejn. Imma bil-fidi u mingħajra xorta. Forsi risposta tiġina spontanja le, mhux xorta. Imma jien nerġa' nagħmel mistoqsija oħra, għaliex mhux xorta? Tagħmel differenza l-fidi fil-ħajja tal-bniedem jew ma tagħmilx. Għax jekk ma tagħmilx, allura qegħdin hawn ngħaddu żmien. Imma jekk tagħmel differenza, allura hemm bżonn neħduha bis-serjetà. Allura hemm bżonn li il-kliem ta' Ġesu, l-Ewkaristija, is-sagramenti, neħduhom biktar serjetà. Il-fidi illi Pawlu ħabrilna li tagħna li rregalalna meta ġie fostna, allura hemm bżonn neħduha bis-serjetà. Għadna kif smajna din il-ġrajja sabiħa li qatt ma tixba tismagħha u kull darba li tismagħha dejjem tinnota fiha xi ħaġa ġdida, kull darba li tismagħha dejjem tqanqal fina sentimenti ġodda skont minn xi nkunu għaddejjejn, skont kif inkunu. Il-ħajja tagħna bħal dejn l-istorja, bħal din il-ġrajja, bħal dan il-ġifen fuq il-baħar. Naħseb li l-kol kemm aħna ikollna momenti diffiċli, momenti jibsa, momenti li nistgħu nxebħuhom ma' dan il-ġifen jitqalleb tila u nieżel mal-mewġ. Naħseb illi fil-ħajja tagħna wkoll aħna nġarbu l-istess sentimenti li ġarbu dawn il-276 ruħ fuq dan il-ġifen, tuħ ta' qalb, biża', ansjetà. Il-biża' minn dak li ser jiġri, ma nafux ser jiġri l-qudiem. U dan nesperimentaw ngħixuh fid-diversi ġrajiet ta' ħajjitna l-mart. Il-problemi li jkollna ta' relazzjonijiet. Il-biża' fuq il-futur tagħna ta' wliedna. Id-diffikultajiet li jinqalgħu fuq il-postijiet tax-xogħol. U nistgħu nibqgħu sejrejn, nistieden lil kull wieħed u lil kull waħda minna jien inkluż magħkom dalgħodu ngħidu li ma maltemp għaddej minnu bħalissa. Nippruvaw nsejħulu bismu, x'ismu l-maltemp li għaddej minnu bħalissa jien. Pawlu ma jaħrabx mill-maltemp. Interessanti, Pawlu ma jaħrabx mill-maltemp imma jgħaddi minn maltemp. U mhux biss jgħaddi jew imma jgħin lill-oħrajn jgħaddu mill-maltemp. U Pawlu jixtieq dalgħodu jgħin lilna wkoll ngħaddu mill-maltemp tagħna, mill-maltempata tagħna, ejli minn ej. U kif Pawlu jgħaddi minn dan il-maltemp, minn din il-maltempata kbira, u mhux waħdu imma flimkien ma' dawk in-nies kollha. Pawlu kien bniedem ta' Alla, u billi kien bniedem ta' Alla, il-kliem tiegħu u l-emil tiegħu kienu kliem u emil ta' bniedem ta' Alla. U allura dalgħodu nistieden lil kull wieħed u lil kull waħda minna biex nisimgħuhom dawn il-kelmiet ta' Pawlu, biex nirriflettu fuq l-emil ta' dan il-bniedem ta' Alla. Għax dawn il-kelmiet jgħoddu għalija, jgħoddu għalina. L-emil ta' Pawlu, l-bniedem ta' Alla, jgħod għalija, jgħod għalina, aħna li għaddejjin mill-maltempata tagħna, ejli minn ej. Li ma tkun l-ewwel kelma ta' Pawlu. L-ewwel kelma ta' Pawlu hija kelma ta' direzzjoni. Meta jkunu Kreta, Pawlu ma ninsewx illi kien priġunier. Kien wieħed minn dawk tal-aħħar fost il-276 ruħ ta' dak il-ġifen. Wieħed minn tal-aħħar. Wieħed mill-inqas li jott. Wieħed mill-inqas li kellu valur, priġunier. U dan il-priġunier imur quddiem iċ-ċenturjon, il-kaptan tal-ġifen u s-sejt tal-ġifen jgħidilna l-Atti tal-Apostli. Ma qrajniex ftit qabel ma tibda l-istorja li smajna dalgħodu. U dan jgħidilhom isma', Pawlu jgħidilhom
ma jaqbix nitilqu. Nibqgħu għaw fi Kreta. Dan il-port u port ta' Ken, jekk se nitilqu ħan irriskjaw il-ġifen imma mhux biss il-ħajja ta' daw kollha li se jkunu fuq. Interessanti għax hawnhekk toħroġ xi ħaġa sabiħa minn Pawlu. Pawlu jinteressaħ minn xiex. Jinteressaħ mill-inkolumità, mis-saħħa, mill-ħelsien, mis-salvazzjoni ta' dawk il-276 ruħ. Jinteressaħ mill-bniedem. Mhux hekk il-kaptan, mhux hekk iċ-ċenturjon, mhux hekk is-sejt tal-ġifen. Iċ-ċenturjon kellu f'moħħu li jwassal il-biċċa xogħol li ġie mqabbad għalija minn ta' fuqu. Kellu target f'moħħu, skop f'moħħu li jwassal lill-priġunieri lil Pawlu wieħed minnhom sa Ruma. Dak kien il-ħsieb taċ-ċenturjon. Ma tantx kien jimpurtah mis-saħħa vera, mill-ġid veru ta' kull bniedem li kien hemm fuq il-ġisem. Fuq il-ġifen, skużaw. Is-sejt tal-ġifen x'kellu f'moħħu? Is-sejt tal-ġifen kellu f'moħħu il-flus. Il-flus. Sejt il-ġifen b'276 ruħ fuqu, vjaġġ bħal dak irid jaqsam il-Mediterran biex imorru Ruma, ara x'qlieħ, ara x'interess. X'jiġi jaqgħuhom, x'se jiġrilhom, x'jista' jiġrilhom dawk li kienu fuq il-ġifen. In-nies, il-bnedmin ta' fuq il-ġifen, il-bniedem ta' fuq il-ġifen. U il-kaptan żgur li kellu pressjoni kbira minn parti kbira minn dawk in-nies li rridu jaslu x'imkien. Il-kaptan żgur li l-approvazzjoni jew id-diżapprovazzjoni tal-oħrajn kienet importanti għalih. Plus li kien hemm il-qlieħ, imma plus ukoll li l-kaptan rid juri kemm kien kapaċi. Għax li kieku ma kienx hemm dawn il-motivazzjonijiet, kieku l-ċenturjon, l-assejt u lanqas il-kaptan ma kienu jħallu l-ġifen jitlaq minn Kreta. Xi fisser dan? Li min huma l-motivazzjonijiet tagħna fil-maltempata? X'ikun hemm wara? X'inkunu rridu? X'inkunu nixtiequ nakkwistaw fil-maltemp tagħna, l-maltempata tagħna? Għax ħafna drabi jista' jiġrilna li jekk ma jkollniex bħala skop ċar il-bniedem hu min hu. U l-iktar importanti, l-ewwel importanza natuha lill-umanità, allura mbagħad il-qlieħ se jiġi qabel. Allura mbagħad l-interessi personali se jiġu qabel. Allura mbagħad il-popolarità personali se tiġi qabel. U nidħol ġol mal-temp u ħafna drabi nispiċċa biex nitlef kollox. Kif irriskjaw li jitilfu kollox, sit il-ġifen tilef il-ġifen. Il-kaptan, il-baħar, l-irjieħ, il-maltemp ħadlu l-kontroll għal kollox minn idejh. Kemm tal-ġifen u kemm tas-sana illi bija ipprova jidderiġi l-ġifen. U ċ-ċenturjon għal ftit ma rriskjax li jitlef lil priġunieri kollha. Għal ftit ma rriskjax li jmutlu kulħadd u ma jwassal lil ħadd Ruma. Allura l-ewwel kelma ta' Pawlu kienet kelma ta' direzzjoni. Il-kelma tal-Alla l-ewwel qabel kollox hi kelma ta' direzzjoni. Ħafna drabi aħna ma nagħtux kasa din il-kelma. Qabel il-maltemp bħalma ma tawx kasa iċ-ċenturjon, il-kaptan u s-sejt tal-ġifen. Ħafna drabi aħna nibbażaw fuq il-kapaċitajiet tagħna, fuq il-ħsibijiet ta' moħħna, fuq dak li jidrilna aħna u mhux fuq dak li jixtieq Alla minna, li jixtieq il-bniedem tal-Alla minna, li jixtieq il-Vanġelu minna. U telqu u spiċċaw fi traġedja kbira, spiċċaw fi problema kbira. Għaliex għax il-ġifen
spiċċa jitqalleb mal-mewġ u jittieħed minn kull kurrent l-hawn u l-hemm. U għaw jerġa' joħroġ il-bniedem Alla, jerġa' joħroġ Pawlu għaw. U jerġa' jagħti kelma Pawlu, jerġa' jitkellem, din id-darba tkun kelma ta' fiduċja, kelma ta' konsolazzjoni, kelma ta' tama. Il-kelma Alla hija l-kelma ta' tama lina fil-maltemp, fid-diffikultajiet li ngħaddu minnu. Interessanti għax dan l-aħħar wieħed fost il-276 ruħ, l-aħħar wieħed priġunier jispiċċa jieħu rridni fidejh. Għaliex? Għax dan hu bniedem ta' Alla. Għax hu l-bniedem mimli bl-Ispirtu ta' Alla. U l-bniedem bl-Ispirtu ta' Alla ma jaħrabx mill-maltemp kif kienu se jagħmlu l-Baħrejn. Ma jaħrabx mill-maltemp kif kienu se jagħmlu dawk li suppost jibqgħu fuq il-ġifen sakemm dan jasal fil-port. Le, il-bniedem ta' Alla jibqa' hemm fil-maltemp. Jagħmel il-kuraġġ, jagħti t-tama. Insibuha 5 darbiet il-kelma jagħmlilhom il-qalb Pawlu f'din is-silta 5 darbiet. L-iktar kelma repetuta almenu bil-Malti għax hija traduzzjoni ta' kliem differenti fil-Grieg. Imma almenu bil-Malti 5 darbiet. Pawlu jagħmel il-qalb lil dawk li kienu fuq il-ġifen. U Pawlu jagħmlilna l-qalb fil-maltemp tagħna. Il-kelma Alla tagħmlilna l-qalb meta nisemgħuha bis-serjetà. Meta nkunu fil-maltemp l-kapaċitajiet tal-kaptan ma jibqgħu jgħoddu għalina. L-interessi tas-sejt, il-flows tas-sejt ma jibqgħu biżżejjed għalina. U lanqas ir-rieda u l-intenzjoni, id-determinazzjoni taċ-ċenturjon ma jibqgħu biżżejjed għalina. Hija l-kelma Alla li tagħtina tama. Hija l-kelma Alla li lilna tmexxina il-quddiem għall-pliebes tal-ħajja. Imbagħad Pawlu minn barra il-kelma tat-tama jagħti kelma ta' twissija. Il-kelma Alla twissina. Mela l-kelma Alla tidderiġi, il-kelma Alla tatina t-tama, imma l-kelma Alla twissina wkoll. U meta jwissi Pawlu? Pawlu jwissi lil dawk li jridu jaħarbu mill-ġifen, lil dawk li jridu jsalvaw weħidhom, lil dawk li ifittxu l-interessi personali, ifittxu li jfendu għal rashom biex jisalvaw ġildhom. U Pawlu fi ftit kliem jgħidilhom jew se nsalvaw kollha kemm aħna, jew jibqa' kulħadd fuq il-ġifen, jew se jintilef kulħadd. Jekk il-Baħrejn ma jibqgħux fuq il-ġifen, aħna ser nintilfu. Hija kelma ta' twissija b'mod speċjali għalina għal żmienna fejn l-individwaliżmu, l-egoċentriżmu, fejn dak li jidher li jien, kif niddeċidi jien, kif naħsibha jien u l-iktar importanti, ħafna drabi mingħajr ma nagħti każ ta' dawk li hemm madwari, mingħajr ma nħares f'għajnejn il-persuni li jgħixu miegħi, li huma qribi, jew li huma l-bott minni. L-ewwel jien, imbagħad jien u jekk jibqa' jien. Pawlu jgħidilna, il-bniedem ta' Alla jgħidilna illi ħadd minna ma jista' jsalva waħdu. Li l-kol kemm aħna marbutejn wieħed mal-ieħor. Li fil-ħajja rridu nagħtu każ tal-bżonnijiet ta' xulxejn. Li fil-ħajja ma nistgħux nagħmlu bħal dawk il-Baħrejn, naħsbu għal rasna, sewwa jien, sewwa kulħadd. Le, fil-ħajja rridu nagħtu każ ta' dawk ta' madwarna, mod speċjali ta' dawk li jkunu qegħdin ibatu. Pawlu jgħid kelma oħra. Fuq il-ġifen Pawlu jgħid l-aħħar kelma tiegħu. U l-aħħar kelma tiegħu tkun il-kelma li ssir Ewkaristija. Il-kelma ta' Alla, il-kelma tal-bniedem ta' Alla li jrod ħajr lill-Alla fuq il-ħobs u jqassam il-ħobs u jagħtih lil dawk li kienu fuq il-ġifen. Xi fisser dan? Il-kelma ta' Alla illi tiġi ċċelebrata, tiġi mgħixja, tiġi esperjenzjata. Din l-imħabba li Alla għandu għalina permezz tal-kelma tiegħu,
permezz ta' twissijiet tiegħu, permezz ta' direzzjoni li jagħtina, permezz tal-kuraġġ li għamlilna, din il-kelma tal-Alla ssir vera, issir ħajja, ma tibqax biss kelma, imma ssir ħobs, issir preżenza ta' Alla, preżenza ta' Ġesu fl-Ewkaristija. Ma nistgħux ngħidu bl-eżatt bil-preċejs jekk kienx quddiesa jew le, dik li jagħmel Pawlu fuq il-ġifen. Però li nistgħu ngħidu bl-eżatt u b'mod preċejs hu l-fatt illi l-kelma illi tintuża biex jgħidilna Pawlu rat ħajr lil Alla hija l-kelma Ewkaristija. Hija l-kelma Ewkaristija. Hija l-kelma li lilna mhux biss tfakkarna illi għandna nroddu ħajr lil Alla fil-ħajja tagħna. Għal ġid kollu li jagħmel magħna, immaġinaw. Għal b'dik it-traġedja kollha, għal b'dak l-inkwit kollu, dik it-tensjoni kollha, dik l-ansjetà kollha, Pawlu jsib fih is-saħħa, il-qawwa u l-enerġija għax mimli bl-Ispirtu ta' Alla biex jgħidu grazzi mulej, inrodlok ħajr, nirringrazzjak. Kemm hi dimensjoni importanti tal-ħajja tagħna. Kemm hu importanti li niskopru l-pożittiv, is-sabiħ fil-ħajja tagħna anke qalb il-maltemp biex inkunu kapaċi mhux biss induru lejn Alla u ngħidulu grazzi, imma nsibu s-saħħa u l-enerġija li jitfa' fina l-Ispirtu tal-Alla permezz tad-doni tiegħu ħalli naffaċċjaw mhux biss spiritwalment u bil-fidi, imma anke psikoloġikament u moralment il-problemi tal-ħajja. Imma dan kollu jista' jsir realtà jekk aħna niltaqgħu ma' Ġesu li huwa l-għajn ta' din il-qawwa fl-Ewkaristija. Dan kollu, din is-saħħa ma tibqax teorija, ma jibqgħux ideat, dawn il-pariri ma jibqgħux biss kliem il-kelma ta' Pawlu l-bniedem ta' Alla meta aħna niċċelebraw l-Ewkaristija. U dak il-kliem isir verità. Isir verità. Hija l-Ewkaristija li tagħtina direzzjoni. Hija l-Ewkaristija li tagħmlilna kuraġġ. Hija l-Ewkaristija li twissina. Hija l-Ewkaristija li hija s-sinjal ta' kif għandha tkun il-ħajja tagħna ta' kuljum. Għodja sħiħa. Innutaw ftejt, jekk intom tħarsu ftit mill-bogħod lejn din l-istorja li għadna kif smajna, taraw bniedem lil Pawlu ħsibu fl-oħrajn. Pawlu ħsibu li l-oħrajn ikunu sewwa. Pawlu ħsibu fil-benesseri, fil-ġejt tal-bnedmejn. Il-bniedem ta' Alla. Il-bniedem li mhux biss jipriedka, imma l-bniedem li fil-verità jgħix dak li jipriedka. U allura tagħmel differenza ikollok il-fidi u ma jkollokx. Tagħmel differenza u kejf differenza kbira. U jaħbtu ma' gżira. U jidħlu f'pajjiżna, jidħlu Malta u jsibu nies qalbhom tajba. Jsibu nies illi jilqgħuhom biħlewwa li ma bħala, b'umanità rara, traduzzjoni iktar litterali, umanità rara. Allura dawn in-nies kienu diġà iħobbu, kienu diġà twajbejn, kienu diġà dawn in-nies mimlijin bil-valuri illi suppost għandhom l-insara, iwa mela le. Iwa mela, għaliex? Għax il-Kristjaneżmu x'inhu jekk mhux il-perfezzjoni tal-umanità. Il-fidi tagħna x'inhi jekk mhux li twassal fil-milja tagħha dak li aħna diġà aħna, dak li aħna bis-serjetà fil-qalb tagħna. Kif għamilna Alla, ma ninsewx li aħna ħolqien ta' Alla. U għaw l-gwaj, għaw il-problema meta aħna ma nibqgħux umani, meta aħna ma nibqgħux naturali, meta aħna ma nibqgħux spontanji bħalma kienu missirijietna. Allura hemmhekk il-fidi nibdew narawha żejda. Meta nibdew nsiru artifiċjali, meta l-flows, l-apparenza, il-ġejt, dak li jgħidu l-oħrajn jiġi qabel l-ispontanjetà tal-qalb, allura l-fidi tidher xi ħaġa artifiċjali, superfiċjali. Tidher xi ħaġa li ma tmixma. U żgur, mhux il-fidi superfiċjali, jien superfiċjali. Mhux il-fidi m'għandix bżonna ma toċċalija, jien minix jien tassew.
U dan hu r-riskju li qegħdin inġarbu llum f'pajjiżna, fl-Ewropa tagħna, fid-dinja li qed ngħixu fija. Dan hu r-riskju. Qegħdin nitilfu in-naturalità tagħna. Qegħdin nitilfu l-umanità naturali tagħna. U jekk aħna nitilfu din, il-fidi nħossu għal-bot minna. Għax il-fidi biex aħna nilqowha titlob l-ispontanjetà, l-umanità, is-sempliċità li kellhom missirietna. Sempliċità tant kbira li l-ewwel jilqgħu lil Pawlu. U din l-ispontanjetà tant kienet trasparenti, evidenti, li ftit wara daw ħasbuh ikkundannat minn Alla, ħasbuh qattil, ħasbuh kriminali, għax li fa waħlet ma jidu. U hemmhekk kien hemm il-qabża. Kien hemm il-qabża. Meta ndunaw li l-lifa ma għamlitlu xejn lil Pawlu, li l-ħsara ma saritx, allura marru fuq in-naħa l-oħra, l-istess ispontanjetà. Imma dejn kienet biżżejjed għall-antenati tagħna l-missirietna biex jibdew jiddubitaw, jibdew jirriflettu, jaħsbu imma dan minnu, allura dan x'inhu? Dan mhux bniedem bħalna preċejs. U għal fuq l-umanità tiegħu il fuq mill-umanità tagħna. X'ġara fih dan il-bniedem? U bil-mod il-mod, b'dan il-mod, b'dawn id-dubji, b'dawn il-mistoqsijiet, in-nies tagħna fetħu qalbhom biex jilqgħu l-Ispirtu ta' Alla, biex jilqgħu l-kelma ta' Alla. L-ewwel Publiu, interessanti, l-ewwel Publiu, il-gvernatur tal-Gżira, u l-ewwel li jilqa' lil Pawlu, u l-ewwel wieħed li jagħmel il-qabża. Forsi għax kien intelligenti iktar minn ħaddieħor, forsi għax għaraf xi ħaġa kbira f'Pawlu iktar minn ħaddieħor, u jilqahom 3 ijiem għandu l-ewwel Publiu. L-ewwel il-mexxej tal-Gżira, u l-ewwel li jilqa' il-fidi, l-Ispirtu ta' Alla, il-kelma tal-bniedem ta' Alla. U x'jiġri meta Publiu jilqa' l-bniedem ta' Alla? Dak li qatt ma stenna. Ifiq missieru, jiġu persuni oħra morda u jfiequ. Isseħħ is-salvazzjoni tal-bniedem. Għax Alla għandu biss ħaġa waħda f'moħħu, li jien u inti nkunu sew. L-iskop tal-fidi hu wieħed. L-iskop tar-reliġjon tagħna hu wieħed, li jien u inti nkunu sew. Mhux wara li mmutu, le. Imma llum qalb il-maltemp, illum qalb it-tempesti, illum fuq il-ġifen imkisser tiegħi li hija ħajti tiela u nieżla mal-mewġ, tiela u nieżla mal-maltemp, mar-riħ qawwi. Ejjew nitolbu lil Mulej biex nilqgħu l-fidi bħal missirietna. Ejjew nitolbu lil Mulej biex inħallu l-bniedem ta' Alla, l-bnedmin ta' Alla, nħallu l-kelma ta' Alla. Inħallu l-kelma ta' Alla, l-kliem ta' Alla, il-Vanġelu, imissilna qalbna, imissilna ħajjitna. Ejjew nitolbu lil Mulej biex ma nitraskurawx, ma naħlowx l-opportunitajiet. Kemm opportunitajiet anke fil-parroċċja tagħkom stess biex tisimgħu il-kelma ta' Alla. Kemm opportunitajiet. Ejjew ma naħluwiex din il-kelma. Għax hija din il-kelma li trid tagħtina s-saħħa, il-qawwa, id-dawl biex qalb il-maltemp, qalb il-biża', qalb it-tensjonijiet tal-ħajja. Aħna naslu fil-port, anki jekk il-ġifen jitkisser, anki jekk il-ġifen jinqered, anki jekk il-ġisem tagħna jitkisser u jinqered. Imma naslu qawwien u sħaħ, naslu mimlijin fiduċja. Hemm fejn aħna msejħin biex inkunu. Ma qogħdin il-koll flimkien u flimkien mal-Mulej. Taħlowx, ejjew ma naħlowx. Opportunità waħda milli nisimgħu il-kelma lis-salvana.